Aktar minn il-familja ġew mejjuna mill-Ministeru għall-Edukazzjoni bħala parti mill-programm magħrufa bħala Family Community Schooling. Fis-sena skolastika li għaddiet ħadu sem 9 tiskejjel tal-primarja u skola tas-sekondarja. Fuq medda ta' 9 xhur saru kważi 4,800 intervent fil-familji tal-istudenti li jattendu dawn l-iskejjel tal-Gvern. F'Ġunju dan il-programm rebaħ il-premju għal responsabilità soċjali għall-impatt pożittiv fuq il-familji u l-komunità edukattiva. Ma' TVM News, id-direttur fl-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti, Dr. Pamela Marie Spiteri, spjegat li dan il-programm jifoka fuq interventi bikri tal-familji li fost oħrajn jinkludi forum differenti ta' appoġġ lill-ġenituri u lill-istudenti. Eżempju, ġenitur li forsi m'għandix l-skills diġitali biex timla anka formula ngħinuha tiġi l-iskola jew anka ġili mmorru aħna biex tkun tista' tibqa' ġġornata fuq l-iskola tat-tifel jew tifla tagħha. Nejnu wkoll fejn ikun hemm bżonn nagħtu servizzi ulterjuri u nofru workshops pereżempju għal ġenituri li attendow s'issa ġifier ftaħnihom biss fl-2025 u ġa attendow il fuq minn 200 ġenitur. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella spjega li s-servizzi mogħtija f'dan il-programm qed ikunu ta' appoġġ ukoll għas-saħħa mentali u l-isfidi soċjali tal-istudenti. Għalli l-interventi bikrija li qed isiru huma bbażati fuq monitoraġġ tat-tendenza, prestazzjoni u anke kundizzjonijiet soċjali tal-istudenti mejjuna. Meta naraw li għenna l-fuq minn 1000 familja f'komunitajiet u skejjel differenti ninsabu sodisfatti ħafna. Dan huwa programm preventiv, programm li ser ikompli jgħin biex Malta tilħaq il-miri tagħha fejn jidħlu l-school leavers, imma qed nagħmlu dam differenza. Billi naħdmu mod preventiv, billi ngħinu il-familji u l-komunitajiet u dan kollu iwassal li bħala soċjetà ikollna kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal ir-rata ta' studenti li jitilqu kmieni mill-iskola naqset għal 9.6% fuq medda ta' 11-il sena. U għafisser dan ir-riżultat bħala turija tax-xogħol siwi li qed isir bi programmi bħal dawn. Il-Ministru Grima qal il-mira tal-Gvern ili sas-sena 2030 din ir-rata tkompli tonqos għal 9%.